F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista qal li l-Oppożizzjoni mhix kredibbli meta titkellem dwar il-finanzi tal-pajjiż, anke għax għandha kap li minkejja kull statistika uffiċjali tal-Unjoni Ewropea jibqa' jgħid li pajjiżna m'għandux surplus u jistaqsi fejn hu s-surplus. L-illużjoni ta' dak illi jipprova jbellalna illi huwa surplus ma jeżisti xejn. Fejn hu dan is-surplus? Id-deputat Laburista Edward Zammit Lewis semma bosta miżuri mwettqa mill-Gvern li minnhom gawdew il-poplu Malti Wawċi, fosthom it-trasport b'xejn u żieda fil-pensjonijiet. Għal kritika tal-kap tal-Oppożizzjoni dwar fejn hu s-surplus, Zammit Lewis kellu tweġiba ċara. U s-surplus mhuwiex biex niftaħru bih, is-surplus imur għand in-nies. Min-naħa tiegħu id-deputat Alex Muscat qal li huwa kważi surreali l-fatt li l-kap tal-Oppożizzjoni qed jisfida dawn il-fatti li ħerġin mhux biss mill-Gvern iżda wkoll minn istituzzjonijiet indipendenti. Oppożizzjoni, kap tal-Oppożizzjoni illi qed jiċċallenġja dawn il-fatti illi nerġa' ngħid mhux qed joħorġu biss mill-Gvern iżda issa anke għandek istituzzjonijiet indipendenti li qed jikkonfermaw dan il-fatt. Il-kandidata Laburista għall-Parlament Ewropew Flair Vella spjegat kif ir-riżultati ferm pożittivi li kisbet Malta taħt Gvern Laburista għamlu lil pajjiżna fil-quċċata meta mqabbli ma' pajjiżi oħra. Hija realtà illi fejn qabel konna fl-aħħar tal-klassi minn terms ta' excessive deficit procedure imdendla fuq rasna, etc. Illum fil-verità din ma l-aqwa pajjiżi Ewropej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.